Għal sena oħra ġiet estiża l-iskema ta' rimbors tas-salarji għal ħolqien ta' impjiegi f'Għawdex dan tħabbar mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Camilleri qal kif lan ewlieni ta' din l-iskema huwa li tixpruna l-ħolqien ta' impjiegi sostenibbli f'Għawdex fuq bażi full-time. Din l-iskema se tolqot lil dawk il-kumpaniji għawċin li jħolqu impjieg ġdid b'kuntratt minimu ta' 3 snin. Dawn igawdu minn rimbors tas-salarju sa massimu ta' 6,000 euro fuq perjodu ta' 3 snin. 50% tar-rimbors tas-salarju jsir fit-tielet sena tal-iskema biex jiġi assigurat impjieg fit-tul. Il-Ministru Clint Camilleri qal kif fuq medda ta' 3 snin għal din l-iskema daħlu il fuq minn 400 applikazzjoni. Wieħed irid isemmi kif din l-iskema ta' tħalli suċċessi ġewwa Għawdex, tħalli suċċessi u qegħdin naraw kif anke s-sena l-oħra kien hemm xejn anqas minn 100 impjieg li ġew kreati permezz din l-iskema u bbenefikaw minn din l-iskema. Maldaqstant, skema bħal din li qiegħda tħalli l-frott u s-suċċess mixtieq ser inkomplu nġeddu wasab biex inkomplu fl-aħħar mill-aħħar nikkrejaw ix-xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. L-uffiċjal fil-Ministeru għal Għawdex Ronald Sultana għal kif dawk in-negozji eliġibbli huma dawk li minn Jannar tas-sena l-oħra ħolqu impjieg ġdid f'Għawdex.